Il-budget annwali ta' Malta ta' bejn l-2014 u l-2020 se jiżdied b'10 miljun euro minħabba deċiżjoni illi il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea ħadu waqt sessjoni tal-Kumitat tar-Rappreżentanti Permanenti fih dan il-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Iż-żieda ta' 10 miljun euro tfisser 23% aktar ta' dak li l-Kummissjoni Ewropea kienet ipproponiet oriġinarjament. Fi stqarrija segretarju parlamentari Ian Borg laqa din l-aħbar u faħħar ix-xogħol li qed isir minn rappreżentanza Maltija fi Brussell. Il-Gvern qal illi ż-żieda fil-fondi ġiet minkejja li l-pajjiżi kollha qablu li naqsu l-fondi mill-budget allokat mill-Fond tas-Sigurtà Intern għall Fruntieri u Visas. Il-Gvern qal ukoll illi din l-aħbar pożittiva hija dovuta għall-insistenza li qed issir biex il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea jifhmu l-qagħda partikolari ta' Malta. Bl'10 miljun euro żieda, Malta mill-Fond tas-Sigurtà u Ċittadinanza se tieħu 53 miljun euro.